L-andament turistiku din is-sena huwa fantastiku dan sostnieh Jasmon De manager tal-Ukanda Ewlenija f'San Ġiljan, f'kumment ma' wan dwar l-andament b'saħħtu fis-settur turistiku din is-sena. Bħalissa ovvjament dejjem nagħmlu l-forkast tagħna, però dis-sena kif qegħdejna bdejnija b'saħħitha ħafna, però ħajder li ħadd kompli b'saħħitha ħafna ukoll. Sal-aħħar tas-sena jidher li l numri huma ħafna il-qudiem minn kif kienu fil-2019.

u għasosna li minn marzu txar li muwix u għed turistiku, l kienet dem kważi mimlija birrat ta' okkupanza fil lukanda li għanda kważi 300 kamra kienet ta' aktar minn 95% ġezmon de bonu s li li flakwaz minn turistiku f-pajizna iġifiri f x-xur sajfin l-andament u għabieħeb saħtu aktar, tant li l lukanda ija mimlija u dan jistajjenat sa' settembru. De bonu s-saha li ċifri u aqwa minn dak irreġistrat fl-2019, Is-sena ta' il il-pandemija u s-sena li fija f ġew rekord ta' turisti f L-andament huwa fantastiku. Għal-ewel kienem ovjament ħafna nċertezzi xħajġ li maħiġ riċ, però il-suq ir kupra ħafna, anzi għandi peċir nejt li mux tal-il-kupra tal-liqbizna l-aspettativi kollha. Aħna li komparaw ħafna ma 2019, biex naraw kif morna, aħna bħala din il-lukanda bizna ħafna iktar il-numri li kanna dak iż-żmien u s-suq in ġenerali jisuq jagħti jagħmel l-istess biċċa xogħol. Dan u għaxieda tal rekord li għattilħaq pajiz naf dan il-settur, anka kif konfermat skont ċifri uffiċjali tal-Uffiċju Nazjonali tal-Istatistika li ġew ippubblikati il ġima Din l-istatistika turi li fl-ewwel nofsa din is-sena kien hemm żieda ta' wieħed persuna aktar mill-2019, ma din l-istatistika tal-NSO dwar l-andament pożittiv fis-settur turistiku, din il ġima kien ċifri mill-MHRA u anke mill aeroport Internazzjonali ta' Malta, Jasmond de Bono L-investiment fl ħarsni snin mil-kumpanija u anke itħaddin tal-elementa sostenibilta e tħallu rizultati pozittivi. Aħna nemmnu ovjament li inti ma tistax toffri prodott u tibqa bih. tid tkun innovativ, tid-dajem tinkompli t-investi. Aħna konna uħut mil-hotels li anke waqt il-Covid, meta konna maluqin, għamilna investiment sostanzjali kem fil-hotel u kem bħala grupp. O, investi, um, kum, u jekk inti investi, ovvijament inti tkun ma' dak ta' għoddim. Sadan it-tant, dwar laħħar ċifri rekord u pozittivi, għan juskellem għal-ministru għal-turizmu Clayton Bartolo, li s-sosna l, -sosna l -gvern, tal gvern u tal-autorita' maltija għal-turizmu e il-frott. Aħna rridu naraw illi nkomplu niksbu iżjed ritorn fl-ekonomija ta' pajjiżna minn dan il-pilastru ekonomiku il fih jaħdmu eluf ta' nies. U għalhekk ser inkomplu naħdmu biex niksbu iżjed suċċessi, ser inkomplu nieħdu il illi għandna nieħdu biex dawn is-suċċessi ikunu sostnuti għas il li ġej u naraw li konna impjiegi ta' kwalità u karrieri illi fuqhom jistgħu jiddependu il-Maltin u l-awċin kollha kemm Jina nħarres l-qoddim l-inkomplu naħd jgħat nkomplu n-investu u n-aġġornaw d l sabiex dan il-sucċess ikun s-sostnutu kull għas-snin l